Il-Kungress tal-Partit Laburista mhux biss spazju għal skambju ta' idejat, iżda wkoll spazju biex il-membri jiltaqgħu flimkien b'mod informali permezz tal-sports u eżibizzjonijiet relatati mad-delizzju tal-karozzi. L-inizjattiva prinċipali tal-Jum l-Indipendenza ser ikun fiha 3 dixxilpini: ġirja ta' 10 kilometri li ser titlaq minn Ħall-Qormi u ser tkun forma ta' tellieqa b'diversi premjiet, mixja li titlaq minn Rabat kif ukoll ġirja bir-roti li ser titlaq minn Naxxar. It-3 attivitajiet ser ikun qegħdin jintemmu kollha fil-Park Nazzjonali ta' Taqali. One News tkellem ma' William Lewis, wieħed mill-organizzaturi, li spjegalna li l-attività hija maħsuba biex tagħti s-sem tagħha għal inizjattiva ġbir ta' fondi, iżda l-aktar biex toffri opportunità ta' attività fiżika li minnha jibbenifika kulħadd. Dawk li jixtiequ japplikaw jistgħu jaslu saċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fejn hemm formula apposta li tista' tiddownloadjaw mill-Facebook jew mill-website tal-partit u jissottomettu l-applikazzjoni tagħhom hemmhekk. Nixtieq infakkar li dawk kollha li ħajjipparteċipaw ħajjingħataw medalja kommemorattiva kif ukoll ċertifikat iffirmat mill-mexxej Dr. Joseph Muscat. Hekk kif jintemmu dawn it-3 attivitajiet f'Taqali stess ser ikun hemm fun run għal tfal sa 12-il sena. Ser ikun hemm ukoll wirja statika tal-karozzi filwaqt li l-All Wheels Drive Club ser ikun qegħdin iżidu mal-ispettaklu permezz ta' wirja tal-off-road.